L-għada li l-qorti talbet li l-Pulizija tinvestiga teddid mill-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ryan Merċieqa fuq xut, il-Partit Laburista qal li kien jistenna li Simon Busuttil jikkundannah. Ix-xut fil-kawża ta' libell li l-istess Ryan Merċieqa fetaħ lit torċa qal kif huwa qatt ma ngħata dokumenti oriġinali ta' proġett li miegħu hemm marbuta fondi Ewropej u li dwarhom hemm allegazzjoni li Merċieqa seta' kien involut f'xi taħwit. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li Simon Busuttil m'għandux jibqa' bħalqu magħluq quddiem kandidat tiegħu li qiegħed jinbotta tant li qed jipprova jagħmel sarima ma' ħalq persuna biex ma tikxifx il-verità. Iżda Ryan Merċieqa qed jiġħad din l-akkuża ġdida u Simon Busuttil iddefendih billi qal li l-Partit Laburista qed jipprova jaqbad ma' kull tibna u li ħadd mhu maħmuġ daqs il-Partit Laburista. Stqarrija li għaliha l-Partit Laburista wieġeb billi qal li jekk Simon Busuttil tassew jemmen li l-fatt li xi ħadd jiġi meddet il-qorti huwa tibna allura mhux tab xejn li l-Partit Nazzjonalista qiegħed fis-sitwazzjoni li qiegħed b'nies bħal Salvo Mallia li jgħid li n-nies huma ignoranti u jgħid li Hitler huwa progressiv. Dan huwa sintomatiku ta' xi ħadd li m'għandu l-ebda kontroll fuq il-kandidati tiegħu qal il-Partit Laburista.